tajba minna xaru, grazzi ta' dil-merħba sabiħa li tajtu lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Insellmilkom u nilqakom għal din l-attività politika brabta mal-kampanja elettorali bit-tema is-saħħa lil Maltin li naturalment se twassalna l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Insellem ukoll lil dawk li qegħdin iseguna fuq il-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Qabel nagħtu bidu għal din l-attività bix-xira insellmu lil kandidati li se jikkontestaw fil-lokal tan-Naxxar. Marlon Brinkat, Luis Camilleri, Denise Mariella Farrugia, Noel Gatt, Maria Grima, Rita Muscat u Matthew Vella. Issa ser inħalli fidejn Frank Sajla biex jintervista l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Nsellimlek. Nsellimlek, Frank. Insellem il-kull min qiegħed hawnhekk, grazzi ta' dil-merħba mill-qalb. B'saħħitha u mill-qalb. Grazzi ħafna. Grazzi. Bira smajtek tgħid illi l-ġurnalisti tirrispondihom daqsxejn fit-tul. Illum ħalli tolbok kemm jista' jkun tirrispondini fil-qosor għax għandi daqsxejn mistoqsijiet mhux ħażin x'nagħmellek. Però qabel ma nibdew dilin ikun mistoqsija ħafifa, kurżità. Dik iċ-ċappetta ħadra li qed tilbes ma' jdejk. Dik x'inhi? Dik biex tfakkarni fuq tema illi nemmen il-pajjiż irid jinvesti iktar fiha u jaħdem iktar fuq għas-saħħa mentali. Tagħti lill-psikjatra Marija Xaq fl-Expo ta' ftit tal-jemilu, rabtitni li ma ninżaħħiex u tajta kelma li ma ninżaħħiex u naħseb l-għandna ħafna iktar fejn irridu naħdmu. Jiġifieri sodisfatt bl-istrateġija li nije tal-Ministru ġew Etienne Abela, però rridu nagħmlu iżjed għaliex ir-realtà hija li hija kwistjoni tema illi l-importanza tagħha telet il fuq mill-pandemija eskalat ħafna l fuq xi ħaġa li għalmuna l-psikjatri u kollu psikologi, kull min jaħdem f'dan is-settur, però nemmen illi naslu. Għandna nies tajbin qed naħdmu b'sinerġija mal-ispeċjalisti f'dan is-settur u kruċjali dik li jkollna l-komunità medika li tkun magħna, anke nurses li huma speċjalizzati f'dan is-settur u determinat li naslu. Prim Ministru, żewġ mistoqsijiet. L-ewwel waħda fuq il-mekkaniżmu stabilità u s-sussidji tal-Gvern fejn jidħol il-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels. Hija ċara li l-mekkaniżmu stabilità irnexxielu irażżan il-prezzijiet tal-affarijiet essenzjali tal-ikel. U hija ċara wkoll meta wieħed jikkompara il-prezzijiet tal-enerġija f'pajjiżi oħrajn tal-Unjoni Ewropea u dawk f'pajjiżna, dawk f'Malta huma paragunati ma' dawk ta' pajjiżi oħrajn huma baxxi. Però dan għax il-Gvern qiegħed jagħti s-sussidji u l-Gvern qiegħed jgħin. Imma b'mod issa konkret, kemm hija sostenibbli dis-sitwazzjoni fit-tul, kemm jista' jdu misostniha il-Gvern din is-sitwazzjoni u x'jiġri jekk għadha bidada l-Unjoni Ewropea tagħmel pressjoni fuq il-Gvern Malti biex jaqta' is-sussidji fuq il-prezzijiet tal-fuels u tal-enerġija. Is-sosten b'saħħtu kif tajnieh jista' jibqa' sostenibbli sakemm huwa meħtieġ. Jiġifieri il-finanzi tal-pajjiż jippermettulna nagħtu dak is-sosten u nistgħu nibqgħu nagħtuh sa dak il-mument illi jkun meħtieġ. Li mhux wieħed fil-qasir, jiġifieri ħaqqa nkunu realistiċi mal-poplu. Li din mhijiex għajnuna li xahar ieħor nistgħu ngħidu tista' titneħħa, għaliex id-domanda vera u propja għandha tkun iktar milli kemm hija sostenibbli. Kieku kellna aħna nraġġgħu lura dik id-direzzjoni strateġika, l-effetti fuq il-pajjiż x'ikunu? Katastrofiċi jkunu. Jiġifieri kieku aħna kellna id-deċiżjoni li ħadna lura waqt il-pandemija fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, dakinhar konna saħansitra raħħasna l-fuels, però konna nafu x'inhu ġej ukoll. Partikolarment imbagħad immur ftit fast forward lejn frar tal-2022 meta ġiet il-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja. Konna ċari nafu x'se jiġri fuq il-prezz internazzjonali taż-żejt, konna nafu li ħajspara l fuq, forsi ma fimniex kemm kienet se tkun kbira dik iż-żieda, però li kien se jkun hemm żieda kienet ovvja. U hemmhekk ħadna deċiżjoni strateġika ċara bħala gvern b'mod kollettiv illi jkunu xi jkunu żidiet tal-prezz internazzjonali taż-żejt. Hawnhekk se nżommu id-dawl, l-ilma, il-fuels u l-gass stabbli. Stabbli jfisser ma jolowx. Imma mhux biss stabbli għaliex l-istabbiltà tfisser li l-familji jistgħu jippjanaw u dik hija importanti ħafna.
Mhux bħal qabel kellek sitwazzjoni fejn il-prezz tal-fuel kien ivarja kull tanġimat, kulħadd jistenna fl-aħħar tax-xahar kemm se jola. Mela dik ma kienx tagħti l-istabbiltà, bid-deċiżjoni li nżommu kollox stabbli tajna stabbiltà. Imma li l-istabilità tajna prezzijiet li huma orħos. Jiġifieri ara l-bqija tal-Ewropa, id-diesel kemm jinbih, il-petrol mill-pompa kemm jinbih, id-dawl kemm iħallsu l-konsumaturi għalih. U kulħadd kapaċi jagħmel il-paraguni għax kulħadd isifer u f'pajjiżna tisiru dak il-paraguni wkoll. Jiġifieri jien nara mbagħad l-impatt pożittiv ta' dak il-miżura fuq l-enerġija niftħu fit-tnejn. Niftħu fuq l-impatt fuq il-familji u fuq in-negozju u ħanibda bil-familji. X'kien l-impatt? Kellna ħafna minn għamlilna pariri l-iktar l-oppożizzjoni, imma l-iktar il-kap tal-oppożizzjoni li jgħidlek illi il-politika fil-qasam tal-prezzijiet tal-enerġija għandha tkun dik illi jola barra u jola Malta skont il-prinċipji tas-suq liberu. Kieku ħadna dik id-direzzjoni lil dan il-pajjiż konna indaħluh ġoħajt, ħankun ċarbi għadi, ġoħajt konna ndaħluh. U qed naraw x'qed jiġri barra minn pajjiżna. Qed naraw dak il-gvernijiet li adottaw l-istrateġija tas-suq isuq jew għar minn hekk kull ħafna gvernijiet Ewropej illi qalu ejja nindirizzaw id-deficits billi nintroduċu politika ta' austerità tas-sikkar taċ-ċinturin. Qed naraw x'qed jiġri, x'jaħtu l-piżijiet fuq il-poplu, l-poplu kollassaw. Jekk tagħmlek pressjoni l-Ewropa biex dik issa x'qed nistennew li jkompli jiġri, ma dik issa ħanaqqada ma' 8 ta' Ġunju wkoll. L-impatt pożittiv li aħna tajna ċertezza stabbilta u prezzijiet orħos il-familji tagħna x'kien? Li ħallejna l-konfidenza u l-fiduċja fil-familji tagħna. Illi l-familji tagħna ma jiġix l-aħħar tax-xahar u jgħidu għax jien il-petrol u d-diesel għolili b'20 € fil-ġimgħa dawn huma żidiet tal-hemm barra, jiġifieri li kull darba tmur bil-manka timla il-karozza tiegħek qed nitkellmu fuq prezzijiet bejn li timlaw u timla fil-pajjiżi Ewropej. Taf tiġik mal-20 € ola kull darba li timla inti. Dak huma realtajiet. Il-kont tad-dawl kieku flok il-kont attwali li qegħdin nirċievu issa huwa mmarkat x'inhu l-attwal x'suppost jiġi. Mhux il-mraħħas kieku qed tħallas dak l-attwali. U qed naraw id-differenza bejn jiġifieri il-kontijiet li toħroġ l-arms isset juru. Il-prezz is-sussidjat u l-prezz reali kieku ma milniex il-miżura li żammejna l-prezzijiet stabbli. Id-diskrepanzi huma qawwijin xi fisser dak? Illi fl-aħħar ta' kull xahar kieku l-familji irridu jagħmlu għażla. Għażla bej x'ħadd ikkonsma, għażla jekk għandekx biżżejjed biex tħallas għax-xirja, għażla jekk għandekx biżżejjed biex tħallas il-kontijiet tal-kera, għaliex qed tikkun smaħħomlok l-ispiża tal-enerġija, jew għallum illi ħallejna n-nies jistgħu jippjanaw. Imma dik iż-żieda b'saħħitha fil-prezzijiet assorbija kollu l-gvern. Issa dik x'qed tfisser? Dik hija mijiet ta' miljuni fis-sena. Iż-żieda li qed nassorbu aħna tfisser mijiet ta' miljuni illi flok qed nixħtuhom fuq il-poplu qed ngħidu le, dak jerfa'hom il-gvern kollha kemm huma. Fejn jidħlu n-negozji? Fejn jidħlu n-negozji? Aħna tinżuru pataflu n-negozji li qegħdin jgħidulna meta tismagħhom jitkellmu flimkien lilna frankajtulna f'miljuni ta' kontijiet. Xi fisser imma daw? Miljuni li xaħtuhom fil-but le. Miljuni li xaħtuhom fl-ekonomija. Miljuni li xaħtuhom fil-bwiet tal-impjegati tagħhom f'pagi aqwa. F'kompetittività aktar b'saħħitha. Xi tfisser aħna l-ħin kollu f'taqbida ma' pajjiżi oħra li jridu jiġbdu n-negozji lejhom. Mela li xtajna prezzijiet tal-enerġija stabbli u rħas, ħafna negozji għażlu l-pajjiżna biex jiġu jinvestu hawnhekk. Investiment direb barrani li flok pataflun ta' pajjiżi li kienu bħal kalamitet jiġbduh lejhom. Għażlu lil pajjiżna. U jgħidulek, il-kompetittività mbagħad issarfet f'prezzijiet orħos ukoll. Filli l-kumpaniji li jipproduċu dak tal-manifattura setgħu jżommu prezzijiet tal-konsumatur illi kienu stabbli. Bil-benefiċjarju finali kien il-konsumatur innifsu mela dak kienu l-pluralità ta' benefiċċji, kumpaniji li baqgħu ħadmu aktar ħaddiema li tellaw is-salarji fuq dak kienu l-benefiċċji. Issa tgħid li mbagħad naħseb domanda primarja tiġi dik l-għamilt inti ta' fl-aħħar mill-aħħar. X'se tkun il-pożizzjoni meta l-Kummissjoni Ewropea l-ġdida issa se tkompli fi żgur se tagħmilha din, se tkompli fuq dak li bdiet diġà l-Kummissjoni ta' qabelha. Illi bdiet tgħidilna dil-għajnuna ma tistgħux ittuha, dil-għajnuna ma tistgħux ittuha, issa tgħid li ma din mhux kwistjoni ta' prerogattiva nazzjonali ngħidlek iva u le.
Aħna dak hija d-difiża b'saħħitha tagħna u se nibqgħu nżommuha. Però l-Kummissjoni se tgħid lemma din hija wkoll xi ħaġa li timpatta l-Unjoni Ewropea. Aħna dik se nibqgħu niġġieldu li hija kwistjoni ta' prerogattiva nazzjonali u l-inċentivi li qed nagħmlu s-sussidji li qegħdin nagħtu huma meħtieġa wkoll biex nibbilanċjaw jew nikkontrobilanċjaw l-isfidi li għandu pajjiżna li m'għandhomx is-26 stat membru ieħor. Jiġifieri mhux aħna l-uniku pajjiż li m'għandniex pipeline tal-gass għax ikun hemm min jagħmlilna ħsara fi Brussell u kull darba li nibdew naħdmu biex inġibu dal-pipeline li jinterkonnettja l-pajjiżna jgħidulna u jaqalaw kull argument sħabna l-Maltin da terġgħu tgħid ta' ma jimpurtax. Imma mhux aħna l-uniku pajjiż jew kważi l-uniku pajjiż illi qegħdin fil-periferija tal-Ewropa. Fit-tarf fil-qada ġeografika li niddependu tant fuq il-loġistika, jekk mhux se nagħtu dal-għajnuniet aħna. Min se jieħu ħsiebna? Però hemmhekk illi tidħol issa d-deċiżjoni ta' kull min qiegħed hawnhekk u kull min qed isegwina u ta' poplu sħiħ. Jiġifieri dak li qed jirraġunaw li 8 ta' Ġunju hija ġurnata bħall-oħrajn. Żball kbir. It-8 ta' Ġunju ġurnata ta' deċiżjonijiet fundamentali għal dal-pajjiż. U għaliex fil-qasam tal-enerġija u fl-iskema tal-istabbilta tal-prezzijiet tal-ikel li saqsejtni inti. Għax fit-tnejn li huma il-Partit Nazzjonalista ħa pożizzjoni konsistenti. Ma jaqbilx mal-pożizzjoni tal-Gvern mela lej Ġun hija ġurnata fejn il-poplu fost diversi temi li ħajġudika dwarhom għandu żewġ temi ewlenin illi hemm kontrast assolut mal-Partit Nazzjonalista, l-enerġija u l-iskema ta' stabbilta fuq il-prezzijiet tal-ikel. Ġat jgħidilna l-Partit Nazzjonalista għalilna xurilu u qed jerġa' jgħid issa il-qagħda, il-pożizzjoni li l-Ewroparlamentari tiegħu se jieħdu fil-Parlament Ewropew meta fil-ġimgħat li ġejjin se tqum it-tema illi pajjiżna għandu jwaqqaf is-sussidji fuq l-enerġija u fuq il-fuel se tkun dik li jinġar mal-mewġa tal-kurrent ta' Brussell. Għaliex? Għax irid jintoġob magħhom. Inti għandek Ewroparlamentari l-aktar dak li qed jimbuttaw fuq quddiem li ċara jridu jintoġbu ma' Brussell għax iridu jaħtfu għalihom l-aqwa karigi li qed joffri Brussell. U aħna nafu li biex timxi Brussell tintoġob trid, ħalli ma nużax kelma oħra, tintoġob trid. Allura hemmhekk li l-Ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista ma jistgħux jieħdu pożizzjoni favur il-poplu Malti għax jippreġudikaw l-interessi tagħhom. Magħna ċari se nibqgħu nitqabdu bis-saħħa biex inżommu il-prezzijiet tal-ikel stabbli kif ukoll il-kontijiet tal-enerġija, tal-ilma, tal-fuels u tal-gas stabbli kif huma, jiġifieri ma jolewx mela kull min qed jgħid sallum il-ġurnata li għadu indeċiż fit-8 ta' Ġunju se jagħmel, il-poplu jrid jiddeċiedi fit-8 ta' Ġunju jekk fil-ġimgħat ta' wara aħniex se nċedu għall pressjoni ta' Brussell biex jolew il-kontijiet tad-dawl jew le. Magħna mejja jtafu fejn qegħdin. It-tieni mistoqsija għalissa biex imbagħad ħajkun hawn interventi wkoll minn mistednin oħrajn. L-inkjesta Vitals. Il-bieraħ smajtek titkellem ħal-qormi fil-Masrelli tal-Partit Laburista. U irreferejt għal diversi grigalati li għadda minnhom il-pajjiż. Li ħriġna mill-blacklisting, il-pandemija, kif ukoll il-konflitti u l-gwerer ta' madwarna. Ħriġna minnhom daw kollha b'ħafna sagrifiċi mill-poplu u wkoll minħabba tmexxija tal-gvern. Ma tinkwetax, Prim Ministru, illi bdi l-eżitu tal-inkjesta Vitals għadha l-ewwel seduta fil-qorti huwa każ mingħajr ebda preċedent. Il-bieraħ gazzetta partikolari l-Malta Today ippubblikat anke l-inkjesta sħiħa. Ma tinkwetax illi din is-sitwazzjoni tista' titfadel ikraħ fuq pajjiżna u li tista' anke tipperikolalna l-investiment. Dik l-ewwel mistoqsija. Għandi tnejn oħra żgħar biex imbagħad tirrispondihom il-koll f'daqqa. Qed tingħata l-impressjoni jew jista' jkun qed tingħata l-impressjoni illi vot b'saħħtu lill Partit Laburista fit-8 ta' Ġunju ikollu l-effett illi ixejjen l-impatt ta' din l-inkjesta u ta' dak kollu li jista' joħroġ minnha. Biex tikkumentali dwar dan. U tielet u l-aħħar mistoqsija. Inti qed kontinwament tappella għal kalma u biex in-nies ma jirreaġixxux. Però kif tista' ma tirreaġixxix? Kif jistgħu n-nies iżommu l-kalma quddiem sitwazzjoni fejn għal raġunijiet differenti kulħadd bir-raġunijiet tiegħu din il-kwistjoni għajmet rabja fil-pajjiż u ħolqot ukoll ċertu ansjetà. Ir-risposti tiegħek.
Jina jekk issaqsini l-inkjesta hija xi ħaġa li ma tqajjimlekx preokkupazzjoni, naturalment illi tqajjimlek. U ngħidha dinha b'responsabilità. Però naqsam l-inkjesta u l-episodji ta' madwara f'episodji differenti u fażijiet differenti wkoll. Għandek l-eluq tal-inkjesta. Jiġifieri inkjesta li damet 4 snin u nofs għaddejja, 5 snin attwalment. Imma 4 snin u nofs taħt il-maġistrat li ddeċidieta ħalli nkun ġust lej kulħadd anke fin-numri. Illi 3 xhur maqbużin ftit qabel ingħalqet kell indikazzjonijiet ċari li se tingħalaq propju fit-timeline li qegħdin fih bħalissa, jiġifieri waqt il-bidu tal-kampanja l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Dik ma ngħidx tbassira, tħabbira kważi li kont ngħid dakinhar għax kont qed ngħidha fuq fatti jew sa dakinhar kienu allegazzjonijiet sodi li kelli f'idejja, imma li mmaterjalizzaw imbagħad ġew fatti. Imbagħad l-inkjesta wara 4 snin u nofs tingħalaq propju mat-tokki tal-bidu tal-ftuħ tal-kandidatura l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Sekk dik hija kombinazzjoni ngħid kollox huwa kombinazzjoni, ma kulħadd għandu għaqal biex jiġġudika, kulħadd għandu il-buon sens tiegħu u li jkollok għaż il-ġurnata ta' sija partikolari tal-ftuħ tal-kandidatura illi taħbad eżatt mal-eluq tal-inkjesta u mal-fatt li il-proċess verbali jiġifieri ir-rapport jintbagħat għand l-Avukat Ġenerali naħseb ma hija koinċidenza xejn imma koinċidenza pjanata. U mbagħad ukoll naturalment hija pjanata l-għażla, ħanit l-għażla tat-timeline, mhux ħanoqgħod nidħol fil-mertu, l-għażla tat-timeline. Għaliex kellek partit politiku illi granfa mal-proċess verbal u għamlu l-manifest elettorali tiegħu. Jiġifieri tgħid li t-timeline kien hekk intgħażel b'kombinazzjoni jew intgħażel biex jinfluwenza kampanja u l-eventwali riżultat. Dak huma domandi issa li l-poplu irid jiġġudika dwarhom. Lil minn hekk però issa hemm proċess illi jrid jinżamm quddiem il-qrati tagħna fejn kulħadd jitlaq mill-preżunzjoni tal-innoċenza. U minn għada dik il-preżunzjoni tal-innoċenza tittingħata lil kulħadd. Għax hekk tgħid il-liġi tagħna, għax hekk jgħidu il-massmi tal-ġustizzja li kulħadd jitlaq minn preżunzjoni ta' innoċenza. Jekk dik ġietx salvagwardjata waqt l-inkjesta jew le, minn għada probabbilment kulħadd jibda jagħmel il-pożizzjonijiet tiegħu wieħed ikun jaf aħjar, però li hu żgur għada se jkun hemm proċessi bil-miftuħ fejn kull persuna li titwieġeb għal dak li jam sejħa biex twieġeb għalih trid tiddefendi lilha nnifisha, kulħadd se jkollu l-equality of arms għada, mhux kif jiġri f'inkjesta, fl-inkjesta jidher li dal-prinċipju ma ġiex użat, kellek persuni li huma magħrufin għall-integrità tagħhom illi intalbu jwieġbu fosthom segretarji permanenti, ex segretarji permanenti u persuni oħrajn li huma magħrufin għall-integrità tagħhom kemm f'mumenti sensittivi għal pajjiż ħadmu fl-interess nazzjonali biex dan il-pajjiż seta' jimxi l quddiem. Jiġri dak huwa xenarju li nemmen kif qalet il-President tar-Repubblika. Inħallu lill-imħallef, lill-maġistrat jew il-poplu forsi għax jispiċċa ġuri jiddeċiedu b'serenità, kulħadd jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu hemmhekk. U it-8 ta' Ġunju, vot b'saħħtu fit-8 ta' Ġunju mhuwiex meħtieġ jew mhuwiex qed jintalab biex jinfluwenza proċess ġudizzjarju. Alla ħares nitkellem dak il-mod jiena illi vot b'saħħtu wieħed jallaċċjah ma' l-eżitu eventwali ta' proċess ġudizzjarju, vot b'saħħtu huwa meħtieġ biex jekk inkjesta maġisterjali intużat biex tinfluwenza timeline elettorali u vot ta' 8 ta' Ġunju, il-poplu jrid jibgħat messaġġ b'saħħtu li l-vera ġustizzja m'għandha qatt titwessa jew tintuża biex tikkundizzjona eżitu politiku. Mela dak irid ikun messaġġ ċar illi l-ġustizzja vera ma tħares lejn uċuħ, però ma tħares lanqas lejn konnotazzjonijiet politiċi jew eżiti politiċi u għad kella inkjesta ġifieri ngħidu li verament ngħidu nagħtu l-ultra benefiċċju tad-dubju li nagħlqet dakinhar. Għandu r-riservi u d-dubju tiegħu. Imma tintuża fil-bidu ta' kampanja elettorali. Dak il-poplu se jagħmel ġudizzju dakinhar, però mbagħad jagħmel l-importanza tal-mandat b'saħħtu forsi jkollu l-opportunità li niġi aktar il quddiem dwar l-importanza ta' dak il-mandat b'saħħtu. Ċertament li mhijiex dwar l-inkjesta, dwar il-mertu tal-inkjesta ta' kemm organi ġudizzjarji li jridu jiddeċidu dwaru, però daqstant ieħor hija l-importanza tal-appell għall-kalma. Jiġifieri dal-poplu
illi f'dal aħħar snin rawwimnieh biex joss l-għaqda nazzjonali. Rawwimna poplu u l-poplu matura wieġeb għal dik l-istrateġija li di d-diviżjoni u l-firda bej dak li tradizzjonalment konna nitkellmu familji nazzjonalisti u familji laburisti. Tajnija, illum aħna poplu li kapaċi jpoġġi madwar mejda tal-ikel b'femiet politiċi differenti, b'femiet dwar temi sensittivi differenti u mpoġġu bil-qiegħda, niklu flimkien, nixorbu flimkien, niddibattu flimkien u l-għada. Kulħadd imur lejn il-post tax-xogħol u nkomplu diskussjoni fuq il-post tax-xogħol fis-salott fil-għaxija. Għaliex? Tajjeb sabiħ li kollok diverġenzi fuq femijiet, imma Alla ħares aħna, mhux qed ngħid għal bista, għal l-pitada, l-ġimgħat li ġejjin. Alla ħares aħna nkunu poplu illi qatt xi darba jerġa' jmur lejn xi sitwazzjonijiet li kellna xiren ta' snin ilu tal-pajjiż fejn id-diverġenza kont esprimija bit-tisbit, it-tisbit għadda żmienu u l-poplu mexa l-qudiem. U għalhekk dak l-appell b'saħħtu għall-kalma, għada għandek l-isbaħ, kulħadd għandu l-isbaħ opportunità li l-fema tiegħu se jkun qed jippożizzjona ġewwa awla quddiem maġistrati jew żewġ maġistrati li se jkunu qed jisimgħu l-każijiet. Kruċjali dan l-appell għall-kalma biex ħadd ma jaqa' l-provokazzjoni, ħadd ma jaqa' l-provokazzjoni. U nemmen illi l-poplu fem dak il-messaġġ u dak il-messaġġ se jkun qed jimxi miegħu. Il-parti l-oħra sostanzjali ma tad-domanda tiegħek dwar jekk dal-episodju jinkwetanix fil-kuntest ta' investiment dirett barrani jew x'pożizzjonijiet oħrajn irridu nieħdu quddiem il-fora Ewropej jew fora oħra. Jien ngħid ma jinkwetanix għal punt wieħed għaliex pajjiżna għandu ir-reputazzjoni u l-kredenzjali ta' dak l-għamilna mill-2020 il-qudiem. Jiġifieri fl-2020 jiena ngħatajt mandat dakinhar mid-delegati u tesserati tal-Partit Laburista li mbagħad ġie msaħħaħ bil-vot tal-elettorat wiesa fl-2022 biex nirriforma. U x'kien il-proċess ta' riformi li għamilna? Ma tħannix f'perjodu faċli fl-2020, tħanna f'perjodu ta' tensjonijiet politiċi, tajt kelma li fi ftit ta' żmien dak it-tensjonijiet taqilbuhom f'kalma. U dik il-kelma wettaqnija. Tajt kelma li nirriformaw is-saltna ta' dritt f'pajjiżna x'għamilna. Bdilna l-mod kif jien ħatar kummissarju tal-Pulizija minn għażla diretta tal-Gvern jien ħatar mill-PSC mbagħad anke skrutinju parlamentari għandek. Bdilna l-mod kif jinħatar il-Prim Imħallef, bdilna l-mod kif tinħatar il-Ġudikatura. Saħħaħna l-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni. Lill-Avukat Ġenerali f'deċiżjonijiet li tieħu ġibnija assoġġettata għall-Ġudikatura wkoll, għall-prinċipju tal-Judicial Review. F'dawn huma pataflu r-riformi li wassalnihom b'suċċess, jiġifieri qbadna ir-rapport tal-Kummissjoni Venezja u implementajnieh kważi kollu, fadal ftit nimplementaw ukoll. Imbagħad dħalna f'fażi oħra aktar diffiċli li semmejt inti wkoll. Dik fejn pajjiżna iddaħħal fil-lista l-griża, ma qabel iddaħħalna x'għamilna aħna. Fil-waqt li ħadd ieħor kien miedi li lejliet skrutinju importanti li kellna imur jikteb barra minn xtubna biex min kellu jiġġudikana iwaħħalna, aħna qbadna r-rapport tal-Manival li kellna, rapport tekniku illi kien ilu jakkumula snin twal. Jagħmlulna rapport fuq rapport fuq rapport, kulħadd jixħethom taħt it-tapit, aħna implementajnieh kollu. Għamilna riformi tekniċi kbar. U mbagħad meta ġejna fil-fażi tal-lista l-griża, dak il-implementajna fuq livell tekniku fejn dħalna fil-kwistjoni tal-implementazzjoni effettiva. Għamilnieh u ħriġna fi żmien rekord mill-lista l-griża, fi żmien sena ħriġna minnha għax kellna l-kredenzjali, għax kellna l-kredibilità. Għaliex l-istituzzjoni internazzjonali li ġudikatna f'datna. U f'dawna reġgħu meta nħtarna biex immexxu sa riċentement l-OSCE. Meta nħtarna darbtejn, ġifieri biex kellna l-Presidenza tal-UNSC, u mbagħad f'żewġ okkażjonijiet, ingħatajna vot b'saħħtu meta nħtarna bħala membri mhux permanenti, jiġifieri dal-pajjiż għandu il-kredibilità tal-implementazzjoni. U hija dik l-istess kredibilità illi anka kull reviżjoni li kellna mill-rati minn entitajiet oħrajn dwar l-amministrazzjoni mmexxija minni anke dwar is-suġġett li saqsejtni dwaru, ħriġna bil-kredenzjali l-korretti u allura dik tagħtini wkoll isserħan il-moħħ illi kull darba li se niġu mistoqsin anke dwar dan is-suġġett kapaċi illi mhux biss nikkonvinċu mal-investiment se jibqa' ġej u ġej b'saħħtu lejn pajjiżna. Nofs mistoqsija fil-qosor jekk jogħġbok għaliex qed jagħmlu l-sinjal li jridu jgħaddu. Illum l-oppożizzjoni għal diversi drabi dwar il-kwistjoni tal-vitals
dawret iswaba fuqek u akkużatek li inti kompliċi x'tirrispondi. Illum kellna sitwazzjoni l-ewwel surreali fl-awla fejn qed immorru qed immur hemmhekk u niddefendi l-interess sovran ta' dal-poplu. L-ikbar seta l-għandu dal-poplu li jkunu li fl-elezzjoni ġenerali, fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali li għażelu il-gvern illi jmexxih. L-oppożizzjoni b'dil kawża li fetħet apparti li tittattakka l-kabinet timmexxi minni u lili personalment, anka tfal tagħna tattakka personalment, ma ħallihom. Dik mort waħdi u ddefendejt flimkien mal-Ministru Ġon Intinattar qiegħed hawnhekk warajja, morna waħedna u ddefendejna l-kawża waħedna. U morna niddefendu dal-interess sovran ta' poplu seta sovrana li jiddeċidju, il-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg dil-kawża li għamel irrid jaħtaf dik is-seta mingħand il-poplu u jixħeta fidej min irid jażel il-Partit Nazzjonalista. Dik xerid il-kap tal-Oppożizzjoni. Imma mbagħad ukoll il-bieraħ qabad narrattiva perikoluża l-kap tal-Oppożizzjoni għaliex inti kon ġejt avżad bitra sab'daqqa waħda saru tajbin Stewart filli xhur jajruhom, issa f'daqqa waħda Stewart kitbulna saret Vanġelu dik litra. Għalli inti kont taf fl-2021 l-hemm ċerta allegazzjonijiet, jien meta rċevejt litra ħdimt kif jaħdem jew suppost jaħdem minn Prim Ministru responsabbli bad dik litra li kienet indirizzata lili u lill-Avukat tal-Istat, tajta lill-esperti legali tagħna, wiġibniha, dik ma għaliex il-kap tal-Oppożizzjoni li wiġibniha bid-dettall u mhux biss wiġibha l-Avukat tal-Istat b'dettall, għax imbagħad żvelajt ħaġa oħra li ħassejt li kelli niżvela llum illi barra l-Avukat tal-Istat aħna abbadna ditta legali rinomata illi dakinhar illi ntbatet ir-risposta kienet immexxija minn persuna li llum huwa mħallef tal-Qrati Superjuri illi tagħna l-pariru kiteb dakinhar ukoll l-uffiċċju legali tiegħu, jiġifieri l-Oppożizzjoni llum kont ċar magħha jekk inti qed tgħid ukoll li membru prominenti u serjissimu tal-ġudikatura tagħna kien qiegħed kompliċi f'dak li qed tgħid inti, jiddispjaċini ngħid oppożizzjoni tmorrux f'din it-triq. Aħna l-Gvern immexxi minni kellu ċertifikat fuq din il-kwistjoni mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali. Minn kull istituzzjoni li kkummentat fuq dan il-każ ta' kemm imxejna bil-mod kif kellna nimxu fil-kuntest ta' dak li konna marbutin bih. Ġifieri dik ċertament hija akkuża min-naħa tal-kap tal-Oppożizzjoni illi mbagħad tara ċertu pożizzjoni li tlaħadu fil-kawża ta' bejn x'qal il-kap tal-Oppożizzjoni u x'qal Adrian Delija fil-kawża nnifisha qas jaqblu bejniethom huma qegħdin. Imma dak issa fil-11 ta' Lulju tiġġudika l-qorti. Tiġġudika l-qorti fil-11 ta' Lulju. Naddu issa għall-intervent mingħand id-deputat Amanda Spiteri Grek. Grazzi, Naxxar. Propju ħanallaċċa ma dak li bdejt tgħid inti. Dan huwa l-partit li jemmen fil-ġustizzja, dan huwa l-partit li għandu viżjoni u jrid jara d-differenza f'pajjiżna. Propju inħossni verament emozjonata li inħossni wkoll privileġġjata li jiena qed nagħmel parti minn dan il-gvern li jista' jagħmel it-tibdiliet tant meħtieġa għal pajjiżna. Ejja ma ninsewx, għax xi kultant tant rajna ġid matul dawn is-snin, illi għandna tendenza li ninsew. Aħna uritna pajjiż fejn il-pensjonijiet kienu friżati għal diversi snin. Aħna uritna pajjiż fejn il-Children's Allowance kien hemm perjodu fejn ma bdejniex noħduhom. U mbagħad baqgħu kif kienu. Aħna uritna pajjiż fejn biex uliedna jagħmlu l-eżamijiet kellna inħallsu. Aħna uritna pajjiż fejn biex uliedna nibatuhom l-iskola, it-trasport konna nħallsu. Jiena li għamlet li differenza 1200 fis-sena din id-differenza. Aħna uritna pajjiż fejn kien hemm min qalilna. Jiddispjaċini, il-pis erfgħu ħintom. Jien kull ma ħantikom 5 botos tiftakru għadin. U dik id-differenza, il-kol kemm aħna għandna prinċipji sodi u qegħdin għax verament nemmnu f'dan il-partit immexxi mill-Prim Ministru tantabli tagħna, Dr. Roberta Bela, li semmejthom inti prim il-grigalati u mhux grigalata waħda kellek, waħda wara l-oħra, però rajna wiċċ Malta jinbidel. U aħna rridu nibqgħu naħdmu għaliex verament
biex naraw dan il-pajjiż jibqa' tiela l-qudiem u jibqa' tiela l-fuq, irridu naħdmu kollha waħda kull waħda minna. Jekk aħna ħanaqtaw qalbna, jekk aħna ħanieqfu għax hemm min mill-kamp tan-naħa l-oħra dik hija l-istrateġija li irid ibeżżana, irid jajjina, irid iwaqqafna. Aħna ħanwiġbuhom fit-8 ta' Ġunju illi aħna ħammorru nivvutaw minn qalbna. U dan taf għalfejn għax aħna lil pajjiżna inħobbuh. Għaw min l-pajizu jrid jizralu il-mibeda. Jiena qatt ma nista' naċċetta illi xi ħadd imur f'istituzzjonijiet barra mill-pajjiż u jmur ikasbar isem pajjiżna. Dik hija l-ikbar weġa illi xi ħadd jista' jagħmel. Għandna l-kandidati kollha tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew illi ħajamlu ġieħ lil pajjiżna, illi ħajmorru kif qal aktar qabel il-Prim Ministru illi ħajkomplu jissiltu għaliex jekk ma niġġieldu aħna l-pajjiżna, min ħajmur jiġġieled għal pajjiżna? Aħna rridu nagħmlu d-differenza. Aħna rridu nkomplu naħdmu u nkomplu ninaqdu u dawk li ma jridux jivvutaw fit-8 ta' Ġunju għax jgħidu intom il-politiċi dejjem issemmuha u mhux xorta. Vera għandna tendenza li nsemmu din l-elezzjonijiet għax ninsabu nofs triq. Imma din tamlilna d-differenza. Tuna ċertifikat li għanna bżon, tħallunix nofs triq, għanna bżon. Lura fis-snin konna nitkellmu dwar pensjonijiet ifriżati. Illum permezz tal-Partit Laburista fil-Gvern rajna l-pensjonijiet jitjiebu. Lura fis-snin, fi żmien il-Partit Nazzjonalista kellna in-nuqqas ta' drittijiet ċivili. Illum naraw id-differenza permezz ta' Gvern Laburista li kulħadd jista' jħobb lil min irid. Lura fis-snin, fi żmien Gvern Nazzjonalista, għajla konna nitkellmu dwar is-settur tad-diżabilità u l-impjieg. Illum qed naraw persuni illi qegħdin jidħlu fid-dinja tax-xogħol u l-inklusività li huma tant importanti, investiment importanti. Lura fis-snin kien hemm min rid iċaħħad il-ġenitur dawk li xtaqu jsiru ġenituri. Illum investiment kbir min-naħa tal-Gvern Laburista u propju riċenti għadna kif ħabbarna investimenti kbar fil-qasam tal-IVF. Dawn huma l-kisbiet illi jinkburija pajjiżi. Aħna rridu nkomplu naħdmu, kull wieħed waħda minna għandu dover, għandu dmir li jmur isemma leħnu. Perfetti maħniex. Imma nwedkom jiena fisem il-Partit Laburista u żgur lill-Prim Ministru irid illi jagħti l-garanzija lilkom kollha li dan huwa l-partit li mhu ħajħallikom qatt weħidkom. Is-saħħa tiegħek, is-saħħa tiegħi, is-saħħa tagħna, is-saħħa lill-poplu Malti u Għawċi kollu. Nirringrazzjakom. Dan l-aħħar ħadd żewġ deċiżjonijiet illi fl-opinjoni tiegħi kienu tajbin ħafna. Però mbagħad fl-istess waqt tibda tajt imma li fejn għandhom jittieħdu id-deċiżjonijiet. Ħa nirreferi għal xi qed nitkellem. Kien hemm id-deċiżjoni li l-Gvern waqqaf il-proġett jew aħjar iktar mill-proġett żvilupp li kien se jsir ta' impjant tal-asfalt fil-limiti ta' l-imqabba. U wkoll żvilupp kummerċjali fil-lokalità ta' San Ġwan. Daw qajmu rabja u inti jiena ngħid korrettament ħabbart li daw il-proġetti daw l-iżviluppi mhumiex ħajbqgħu għaddejjin, mhumiex se jsiru. Però m'għandux ikun hemm Prim Ministru linja gwida ta' x'għandu jsir u x'm'għandux isir, ħalli ma jkunx hemm għalfejn, u ma jkollhomx għalfejn in-nies joqgħod jirrabjaw biżvilupp li ħajkun isir. U fl-istess waqt ma jittieħdux deċiżjonijiet ta' fuq proġetti partikolari, ma jkun hemm linja gwida ċara ta' x'għandu jsir u x'm'għandux isir. X'inhi reazzjoni? Semmejt li tal-imqabba. Skont il-linji ċari u l-politika tal-ippjanar ċara, dak il-proġett seta' jsir. Ġifieri qed nitkellmu regolamenti li ilhom fis-seħħ snin twal u li dal-proġett li qajjem furur u bir-raġun ir-residenti qajmu furur, imma seta' jsir. U hemmhekk fejn ħdimna qatih bħala gvern
biex dak il-proġett ma jsirx, għaliex konna nafu illi daħlet l-applikazzjoni u eventwalment ux mill-awtorità tal-ippjanar, ux mill-tribunal, jew ux mill-qorti, dak il-permess il-probabilità tiegħu kienet li joħroġ b'eżitu pożittiv għall-applikant. U jiena saqsejt li l-nifsi qed imma huwa sew li inti qed fil-kwitt ta' darek. U tiġi bi-pjan tal-asfalt 250 metru wara bibek, jibdaw affarijiet illi jagħmlu sens meta aħna nitkellmu bħala gvern fuq it-titjib tal-kwalità tal-ħajja, fuq it-tisħiħ tal-kredenzjali ambjentali. U mbagħad inħallu l xi ħattax il-politika tal-ippjanar l-għamlu ta' qabilna tippermetti jagħmel l-impjanti tiegħu hemmhekk u allura x'għamilna hemmhekk. Dħalna għal problema letteralment bir-ras u għadna rridu nsibu soluzzjoni, id-direzzjoni tiegħi lill-ministri responsabbli kienet waħda ċara, sibu soluzzjoni dak il-proġett ma rridux isir. U imxejna f'dik id-direzzjoni u kont kontent li fil-jiem li għaddew ħabbart li dak il-proġett mhuwiex se jsir għalija fejn hemm għażla bejn residenti u żvilupp li nistgħu ngħaddu mingħajru, li l-pajjiż jista' jgħaddi mingħajru, allura dejjem jirbħu residenti. U demmen din hija anka konna ċari fil-manifest tal-2022, il-priorità ambjentali titħaddet maż-żgħażagħ kont il-Junior College ftit tal-jemilu, kont il-Higher Secondary propju ftit metri l-bot minn hawnhekk, maġġorment fuq l-ambjent. Imbagħad hemm temi oħrajn illi l-pajjiż ma kellux kuraġġ li jaqbadhom u l-żgħażagħ qed jiġu għandna u qed jgħidu l-nisma' għandna ċertu disillusionment li mhux qed ikolkom il-kuraġġ li ċertu temi li aħna rridu nitħattu mhux qed ikolkom il-kuraġġ li taqbduhom. Pereżempju. Għandek tema ta' drittijiet ċivili usa, għandek tema ta' drittijiet tan-nisa, għandek temi bħall-ambjent innifsu li qed jgħidulna mhux ikolkom kuraġġ biżżejjed illi taqbduhom frontalment. Issa dal-pajjiż jista' jibqa' wieħed lil problemi jew diskussjonijiet veri u reali x'ħadhom taħt it-tapit, jew nirrinfaċċjawhom imbagħad ikunhom deċiżjonijiet mill-poplu li jkunu konxi. Dan huma li żgħażagħ tagħna din jgħidulna ta' id-diskussjoni matura li kellna fil-Junior College ma tantu tan żgħażagħ tema ambjentali prinċipalment, dan irrid nisma', dan li rrid nibqgħu għaddejjin fuqu fit-8 ta' Ġunju, imma mhux billi toqgħod lura milli tmur fil-garżella tal-vot, tina l-kuraġġ biex fit-8 ta' Ġunju dat-tem inkunu kapaċi nixħtuhom fuq il-mejda tad-diskussjoni u tad-deċiżjonijiet b'mod informat billi ninżlu aħna ntiż-żgħażagħ u dan l-istil li beħsibni nagħmel, ma rridx niddevja mid-domanda, ma dan huwa l-istil li nixtieq li nadotta wara 8 ta' Ġunju, u hemm fejn iġi għall-kwistjoni tal-importanza tal-mandat b'saħħtu, jien l-istil li rrid nadotta jkun jien semmurant iż-żgħażagħ, jien semmurant l-stakeholders fis-soċjetà b'mod differenti, tagħmel lest li jagħti kontribut lil dan il-pajjiż, ninżlu għand in-nies, nisimgħu, eventwalment niddeċiedu anke fuq dak li għamilna fit-town hall events. Morna għand in-nies l-esperjenza fir-riforma tal-qorti tal-familja, eċċezzjonali għax morna aħna. N-nies ġew ukoll, imma morna aħna wkoll u dawk huwa kif irridu naħdmu. Semmejt li t-tieni proġett ta' San Ġwan. Ta' japplika kulħadd jista', imma jekk kull min se japplika se jkun kontra d-direzzjoni strateġika li qed nagħmlu l-ambjent f'dal-qasam. Se nitkellem kull darba kontra dat tip ta' proġetti li ma jagħmlu sens xejn, li huma non-starters. Taf li huwa non-starter il-proġett għax iddaħħal applikazzjoni mela. Kull min se jdaħħal dat tip ta' applikazzjoni huma ftit ta' ħafna toddhom fuq ejt waħda dat tip ta' applikanti li jdaħlu dat tip ta' applikazzjonijiet li ma jagħmlu sens, però kull darba li jidħlu obbligat li nitkellem. Saqsejtni għandi x'nagħmlu approach iktar holistiku dak li qed nagħmlu fejn tidħol proprjetà tal-gvern. Jiġifieri fejn tidħol artijiet tal-gvern, tajna direzzjoni ċara li fejn għandek spazji miftuħa li huma proprjetà tal-gvern, spazji li forsi jistgħu jiġu żviluppati, joħroġ tender għax jinsabu fl-iskema u hemm gżuz minnhom tartijiet tal-gvern li huma fl-iskema. Insemmi l-proġetti li nidejna San Ġiljan. Art ta' San Ġiljan waħedha 9 miljun euro tiswa. Kieku ħareġ tender il-gvern kien jiġbor ma' 9 miljun li stajna ninvestuhom fin-nies. Għażilna li nagħtu spazju komunitarju, spazju aħdar, spazju miftuħ biex iwettqu l-wed elettorali ta' spazju miftuħ f'distanza ta' 10 minuti miex minn fejn tgħid. Għamilniha f'erba' lokalitajiet oħrajn, għamilniha wkoll f'Pataflum proprjetajiet oħra għandu l-gvern fejn qed ngħidu fejn għandek artijiet li mhumiex committed imorru għal spazju miftuħ u fejn għandek commitment u għandek verament ħtieġa ta' proġett soċjali u komunitarju. Hemmhekk li wieħed jikkonsidrhom dak il-proġetti wkoll, jiġifieri insemmi deċiżjonijiet kif għamilna fuq l-AUM. Id-deċiżjoni li ħadna fuq Ħondoq, mela Ħondoq ma ħadniex deċiżjoni li hija b'saħħitha fuq il-marina ta' Whitty Line. Fil-qasam industrijali ta' Bulebel l-istess, hemmhekk kellek qasam industrijali
illi kien hemm ħsibijiet biex jitwessa fuq Art Verġni. No, hemmhekk qegħdin ċara ħafna. U dab diskussjonijiet li rridu nibqgħu mexxin għalihom il-qudiem u d-diskussjoni tal-Nerġa' Moral Junior College kienet waħda li fetħit li ħafna jnejja wkoll ta' x'inhuma l-prijoritajiet taż-żgħażagħ tagħna huma prijoritajiet bilanċjati li nistgħu naslu għalihom per hemmhekk ukoll l-importanza ta' mandat b'saħħtu biex nistgħu immorru għal dak it-tip ta' diskussjonijiet u għall-eventwali wkoll deċiżjonijiet dwarhom li rridu noħduhom kollettivament. Ġifier mhux kwistjoni ta' gvern waħdu, kwestjoni ta' soċjetà li tingħaqad flimkien b'interessi differenti li rnexxilna naqduhom flimkien, però li nista' ngħid huwa hemm ħafna determinazzjoni u ħeġġa għax-xogħol għal dak deċiżjonijiet li forsi l-pajjiż ipposponihom għal ħafna snin, ejja tkun din il-leġislatura illi timmarkana bħala li konna kapaċi nieħdu id-deċiżjonijiet il-kuraġġużi. Direzzjoni ekonomika, l-ħolqien tax-xogħol f'pajjiżna għandna employment li wieħed għoli ħafna l-qagħtu għabax, però l-istrateġija fit-tul. Hawn ħafna jagħmlu l-argument li jgħidu isma' l-ekonomija kibret imma li ġibna ħafna barranin jaħdmu hawn Malta. Biex ma niftaħlek suġġett ieħor imbagħad li dan ħoloq ukoll ċerta disgrantilment mhux ħażin il-numru ta' ħaddiema barranin li hawn Malta, però ħalli ma niftaħx suġġett ieħor. X'inhi d-direzzjoni ekonomika fis-snin li ġejjin? Kif ħajkompli joħloq ix-xogħol dan il-pajjiż? U kif ħajkompli joħloq ix-xogħol jekk jista' jkun bir-riżorsa umana Maltija qabel dik ta' barra minn xtutna? Ġirina naqbad, l-2013 u l-lum il-ġurnata għandek trapas ta' 11 sena. U f'dal 11 sena ngħid li l-pajjiż kellu rivoluzzjoni ekonomika minn ekonomija li kienet underperforming ġiet waħda għall-lum ċar kull istituzzjoni tiċċertifika bħala waħda mill-iktar b'saħħitha l-ekonomija tagħna u l-aqwa fost l-istati membri tal-Unjoni Ewropea. Jiġifieri llum bl-iswed fuq l-abjad aħna l-aqwa performing economy fl-Unjoni Ewropea. Issa tkabbir ekonomiku ġab miegħu ċerta sfidi li jiena ma ngħidx huma sfidi li m'hemm soluzzjonijiet għalihom u rejna kemm tajn eżempju b'mod konkret ta' x'inhuma l-isfidi li ġib magħha wkoll il-fatt li l-pajjiż jeħtieġ aktar ħaddiema biex jilqgħu għat-tkabbir ekonomiku. Tagħmilna pataflun ta' miżuri nsemmi r-riforma fil-white plates, ir-riforma tat temping agencies fejn mhux kulħadd illum il-ġurnata bħal qabel iġib kemm irid ħaddiema f'dal pajjiż għax ir-realtà dak il-qafas li writna fejn kulħadd iġib kemm irid ħaddiema minn barra l-pajjiż, mela għamilna riforma b'saħħitha fejn illum huwa biss min huwa liċenzjat illi wara li għaddi test rigorus li jista' jkun liċenzjat bħala temping agency jkun jista' jġib il-ħaddiema f'dal-pajjiż skont il-bżonnijiet tas-suq tax-xogħol. Ir-riforma l-għamilna fl-skills sport fis-settur tal-ospitalità. Ir-riforma l-għamilna fil-food couriers, jiġifieri il-persuni li jqasmu l-ikel, hemmhekk għamilna riforma li hija b'saħħitha wkoll. Ir-riforma l-għamilna fil-qasam tal-kirjiet residenzjali. Li le mhux aċċettabbli li inti tdaħħal kemm tiflaħ ħaddiema barra ninġu appartament u tirrovina l-kwalità tal-ħajja tal-Awċin u tal-Malti. Le llum, skont kemm għandek mamar tas-sodod għandek capping massimu ta' kemm tista' tdaħħal ħaddiema ġewwa fih jew persuni barranin. Mela għamilna 5 riformi semmejtlek li huma b'saħħithom hemm oħrajn li rridu nistgħu nagħmlu wkoll, imma mbagħad ngħid ukoll li miżuri ewlenija li rridu nibqgħu naħdmu fiha hija tal-fejn se niddirezzjonaw il-mudell ekonomiku. Jiġifieri se mmorru għal mudell ekonomiku tal-massa jew se mmorru biex nippreservaw setturi tradizzjonali, it-turiżmu, il-qasam tal-kostruzzjoni, imma li mbagħad nimirħu lejn dak is-setturi li huma inqas labor intensive, jiġifieri li inqas jirrikjedu ħaddiema, imma li joffru karrieri ta' kwalità li kif għattajb ħafna inti jaħtfuhom l-Awċin u l-Maltin. Imbagħad jekk hemm bżonn li r-riżorsa barranija tissupplementa dik lokali, pereżempju fil-qasam tal-healthcare, tas-saħħa, tal-carers, tan-nurses hemmhekk nifhmu li hemm bżonn li jkollna supplementation tal-riżorsa lokali ma' dik barranija. Imma mbagħad għandek tant setturi li huma low labor intensive li rridu nimirħu fihom. U qed narawna nimirħu fihom l-investiment li ngħidejt fil-jiem l-għaddew. Jiġifieri investiment li se tagħżel kwalunkwe pajjiż ieħor, investiment barran internazzjonali għażel il-pajjiżna. Fil-qasam tal-manifattura ta' parts tat-turbini, tar-riħ. Fil-qasam jiġifieri tal-enerġija rinnovabbli għażlu l-pajjiżna. Akkademja flimkien mal-proġett li se tkun qed tħarreġ ħaddiema Malti u Awċin f'tal-qasam li huwa tant importanti għal pajjiżna, però mhux se jħadmu mijiet ta' ħaddiema barranin, se jħadmu 44 Malti u Awċi ta' kwalità, karrieri ta' kwalità. Il-mod kif kabbarna
Is-settur tas-servizzi finanzjarji u ma ngħidx li kien kontributta dal-gvern waħdu ta' għadna fuq ħidma tajba għamlu gvernijiet preċedenti kollina fejn nħoss London sellem ħidma ta' gvernijiet preċedenti nagħmilha xi ma nemmix f'dil partiġaniżmu ta' tagħna kollu tajb ħadd ieħor kollu ħażin. Is-servizzi fil-qasam tal-gaming, l-industrija tal-gaming, kemm qed toffri impjiegi ta' kwalità li gaming il-pataflunt servizzi oħrajn relatati ma' servizzi finanzjarji wkoll qed joffri dal-pajjiż tal-family offices. Ġifieri hemmhekk li rridu nibqgħu inħarġu, anzi nieħdu il-modell ekonomiku tagħna, nħarġu iktar żgħażagħ biex jaħtfu dal-opportunitajiet il-qasam tal-avjazzjoni. Kien hemm ħadd ieħor li nidih f'dan il-pajjiż aħna saħħaħnieh komplejna ninvestu fih. Ġifieri aħna illum players ewlenin f'dan is-settur, jiġifieri hemmhekk irridu nibqgħu sejrin ukoll. U jien nemmen ukoll il-bilanċ, jiġifieri bej is-setturi tradizzjonali l-qasam tal-manifattura ħadd ieħor x'għamel. Ta' qabilna labu mħatra li l-qasam tal-manifattura kien se jagħlaq f'dal-pajjiż. Mhux hekk għamilna aħna. Il-qasam tal-manifattura bħall-ST tellajnieh bil-fuq net. Morna barra minn pajjiżna, innegozjajna proġett li pajjiżi Ewropew oħrajn dew jirraġġaw għalih magħna ġibniħaw. Dan huwa proġett IPCI, jiġifieri an Important Project of Common European Interest, li jaqgħad speċifikament mal-fokus tal-Unjoni Ewropea u tal-Kummissjoni Ewropea. Il-Kummissjoni ħarġet Blue Chips Act. U aħna f'pajjiżna ġibna l-aqwa investiment multimiljonarju li se jkun fih qed jimmanifattura ċipep li huma meħtieġa l-ekonomija tal-lum u tal-futur. Dak huwa l-kobor tal-investimenti li ġibna f'pajjiżna, insemmi oqsma oħra tal-manifattura li kieku għal ministri oħrajn preċedenti li llum reġgħu qed jiġbdu l-ispak fil-Partit Nazzjonalista, semmi l-Oslingat fost oħrajn, għamel imħatra dan is-settur tal-manifattura jalqu. Illum rejda din il-min imexxi l-Pet Nutrition illum. Kumpanija eċċezzjonali li tipproduċi ikel tal-annimali illi mhux beħsieba kif irid il-Partit Nazzjonalista l-mappa ta' għawdex jagħmilha blu, beħsieba illi l-mappa ta' madwar id-dinja lej fejn tesporta tagħmilha kollha tagħha. Llum tesporta lej il-fuq minn 70 pajjiż. Dak il-kobor tal-manifattura f'pajjiżna lej hemm irridu nibqgħu nimirħu dik hija l-fiduċja li aħna għandna fis-settur tal-manifattura f'pajjiżna mela ngħidulhom nagħmluhom ħadd li se talqu l-bibien imma tagħmilha dan b'investiment li huwa ta' kwalità billi tiddirezzjona l-inċentivi lejn id-direzzjoni l-ġusta u għalhekk dan mudell ekonomiku iva dan fejn irridu nibqgħu nirreviżjonaw il-mudell ekonomiku, turiżmu se nibqgħu nsaħħuh. Hemm ukoll nimbuttaw lejn il-kwalità għalhekk daħħalna l-skills passport fost oħrajn tal-settur tant importanti. Il-settur tal-proprjetà lillum fejn qabel kien id-doppju fil-kobor tiegħu tal-li huwa llum jifforma biċċa sostanzjali mill-ekonomija tagħna ma mhux dipendenti fuq 7% tal-ekonomija tagħna. Jiġifieri fejn qabel kien kważi 14% tas-settur tal-kejk ekonomiku tal-pajjiż illum. Illum f'livelli nemmen huwa xieraq iktar lejn fejn iridu nieħdu l-ekonomija tal-pajjiż u b'dal bilanċ nemmen li għandu dal-pajjiż għandu prospetti li huma sbieħ ħafna qudiemu. Se ngħaddi issa għall-intervent minn id-deputat Reja Bela. Grazzi naxxar ta' din l-akkoljenza li qed ittuna llum. Fuq livell personali, xtaqt naqsam dal-punt magħkom. Jiena ma' naxxarin għamil 30 sena inkattar it-talim teknoloġiku f'pajjiżna. U grazzi għall kunsilli lokali u għall-lokalitajiet kollha għallimna ħafna ġenerazzjonijiet ta' tfal żgħażagħ, nisa tad-dar u anzjani fit-teknoloġija. U llum qiegħed hawn bħala politiku grazzi għall Prim Ministru tiegħi, għall Prim Ministru tagħkom, Robert Abela, illi mexxien il-qudiem biex nibda din it-triq politika. U li tkun politiku mhix faċli. Li tkun politiku ifisser li tkun politiku tan-nies, li tkun qrib in-nies. Huwa proprju n-nies li għamluna politiċi. U dan il-ħsieb huwa importanti biex immexxu din l-idea l-qudiem li nkunu aktar bħala partit, bħala gvern qrib in-nies u saqajna mal-art biex inkomplu mixjin lejn dan is-suċċess ekonomiku, suċċess ta' gvern illi qed ikun eqreb u akbar lejn in-nies. Ovvjament, nieħu pjaċir bħalma teħdu pjaċir intom, tisma' l-Prim Ministru isemmi diversi inizjattivi u investimenti
Daqskemm nieħu pjaċir nisma' credit rating agencies illi jfaħru u jitfgħu il-qudiem il-performance ta' pajjiżna u tal-gvern tagħna. Nieħu pjaċir illi nisma' is-suċċess ekonomiku u li qegħdin quddiem net mill-pajjiżi Ewropew fit-tkabbir ekonomiku. U da x'ifisser? Ifisser illi bħala gvern badna ritmu ta' fiduċja, ritmu ta' prosperità u għaliex? Għax aħna gvern li jikkrea il-prosperità u minn dejjem konna gvern illi naħdmu għal paċi fid-dinja kollha. U mhux hekk biss, issa l-ekonomija tajba u l-ġid illi nikkreaw bħala pajjiż x'namlu bih? Ninvestu f'pajjiżna u iżjed fil-poplu tagħna. U jiena irrid insemmi, il-Prim Ministru semma l-importanza tal-investiment fil-ħiliet u l-edukazzjoni. Kemm huwa importanti illi nkomplu b'din il-mixja illi nħarsu lejn edukazzjoni aktar b'saħħitha biex inkomplu nkabru il-ħiliet ta' tfal tagħna u taż-żgħażagħ tagħna biex meta jiġu l-aqwa investituri kif qed isemmi l-Prim Ministru ikunu tfal tagħna ta' ħutna l-Maltin u l-Awċin illi jieħdu l-aqwa opportunitajiet. U għalhekk importanti li nkomplu ninvestu fl-edukazzjoni. Edukazzjoni ma tfissirx biss skola, imma grazzi għall-impenn tal-Partit Laburista fil-manifest elettorali Malta flimkien ħankunu qegħdin ukoll nirrankaw biex niftħu l-iskejjel ta' snajja ħalli min mihux tajjeb għall-penna u l-iskrivanija ikollu l-opportunitajiet u l-opportunitajiet biex aħna in-nanniet u l-ommijiet li jaspiraw il-tfal tagħhom ikollhom l-aqwa kondizzjonijiet u pagi u opportunitajiet ġo pajjiżna stess. U għaliex it-8 ta' Ġunju għandna noħorġu nivvotaw. Għandna noħorġu nivvotaw għaliex jekk tridu illi nkomplu nollu l-pensjonijiet tal-anzjani tagħna tridu toħorġu tivvotaw. Jekk tridu nkomplu insostnu s-servizzi edukattivi, iċ-child care b'xejn, l-esamijiet b'xejn u servizzi oħrajn edukattivi mela importanti li fit-8 ta' Ġunju noħorġu nivvotaw. Jekk tridu aktar investiment fi pjazzett ħodor fejn il-familji tagħna jkunu jistgħu igawdu l-ħin liberu fit-8 ta' Ġunju noħorġu nivvotaw. U noħorġu nivvotaw għax f'qalbna l-ewwel ħaġa li tiġi hija kif għallimna l-Perit Mintoff, l-ewwel Malta u l-Maltin li jiġu l-ewwel u qabel kollox. Jiena nsellem il-sħabi kandidati li ħajkontestaw għal membri parlamentari Ewropew dawk tal-Kunsillu Lokali biex b'qalbhom u b'moħħhom jaħsbu biex f'Malta u l-Maltin jiddefendu lil pajjiżna meta jkunu barra mixtutna. U b'dan il-ħsieb, ħbieb, dan il-ħsieb infakkarkom nerġa' illi fl-elezzjoni li ġejja għażla waħda għandkom fit-8 ta' Ġunju uħorġu votaw lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Is-saħħa lil Maltin, grazzi u fejfa l-Labor, grazzi. Interventi ieħor din id-darba mingħand il-kandidat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Clinton Zzopardi Flores. Grazzi, Naxxar,
inħossni privileġġjat illi qed nagħmel l-intervent hawnhekk minħabba l-fatt ukoll li ħafna minnkom minn naxxarin imbuttajtuni biex noħroġ għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. U ta' dan nixtieq nirringrazzjakom minn qalbi il-President Awdu Minku, l-Kumitat ta' kemm jaħdmu u ta' kemm iħallu dan il-lokal daqshekk ħaj bdejn l-attendenza kull ewwel wieħed li jibgħatilna biex niġu għall-attivitajiet. Però, proset, però id-deputata Amanda Spiteri Grek ħadet li dak kollu illi kont se ngħid. U waqt li qiegħed bil-qiegħda qed imma jiena fuq x'ħanamlu l-interventi issa. Però xtaqt nieħu spunt milli qalet Amanda. U ħanaqbad it-tema ta' drittijiet ċivili. U ħanaqbad it-tema ta' drittijiet ċivili minħabba l-fatt illi jiena din it-tema mhux effettwatni bidlet li ħajti bħalma bidlet il-ħajja ta' ħafna nies. U ħanfakkarkom kien il-Gvern Laburista il-maġġoranza li tajtuna intom fl-2013 u kompla anke l-Prim Ministru Roberta Bela fuqha illi tajtu l-inna li ġejjin minn minorità illi nażlu aħna ma minn ngħixu, il-min inħobbu, il-min niżżewġu u ma minn nordu. Il-Gvern Laburista ta' dawn id-drittijiet, il-kuraġġ li kellu dejjem il-Partit Laburista bħala moviment progressiv qatt ma seta' jagħmlu l-partit tan-naħa l-oħra. Kenna nies bħal Ostingat, ejja nfakrukom ta' Lorenz Gonzi, għax attakkaw. Qalu għax għamilna ma minniex presidenti, għax kien tajjeb għamluh president, mhux għax kien tajjeb. U għax għamel, insellem il-President George Bela wkoll, għax għamel biċċa xogħol immens tajba meta kien hemmhekk u qatt ma ħares lejn kuluri. Issa ejja immorru lura għad-drittijiet ċivili. Jiena inħoss illi dal-pajjiż u rridu nimxu aktar il-qoddim nittopjaw il-lista fejn jidħlu l-affarijiet ta' drittijiet ċivili għax kien il-Gvern Laburista illi mexxa dan kollu il-qoddim. U jien nixtieq ukoll ninaqat mal-Prim Ministru hawnhekk Roberta Bela, my Prime Minister Roberta Bela, il-mexxej tagħna. U ngħidlu illi bħalma inti u rejt fiduċja fina jiġri x'jiġri wara 8 ta' Ġunju li hija ġurnata ferm importanti, se ssibna dejjem warajk. Dejjem se ssibna warajk. Kunx Prim Ministru, kunx mexxej, anke wara se ssibna dejjem warajk għax kont int illi mexxejt il-pajjiż ukoll fl-aktar żmien diffiċli, pandemija, żewġ gwerer u ħalla pajjiż stabbli ekonomikament. U jekk tridu illi dal-pajjiż jibqa' stabbli u intom tafu fil-qalb ta' qalbkom kemm wettaq xogħol il-Prim Ministru Roberta Bela, tridu toħorġu tivvotaw il-kandidati kollha tal-Partit Laburista. U jekk tridu illi aħna niddefendu is-sussidji tad-dawlu l-ilma u tal-enerġija, tridu toħorġu tivvotaw il-kandidati kollha tal-Partit Laburista. U biex naraq prim, xtaqt li kienet itwal dil-kampanja, għax laqda li għaw bejnietna l-kandidati toqtolhom, tweġġaħħom u dik laqda irridu nżommuha sa 8 ta' Ġunju bejnietna biex aħna waslu rebħa kbira lill-Partit Laburista u nagħtu wkoll sinjal b'saħħtu tax-xogħol kbir li għamel il-Prim Ministru Roberta Bela
semmejlu Prem Ministru li qatt ma kellu ġurnata illi kienet qiegħda tiżreġ bl-affarijiet li kellna barra minn Malta. Nawguralek suċċess kbir u ibqa' ħdem għalina u għal dal-pajjiż. Grazzi Prim. L-aħħar mistoqsija, Prim Ministru, minn ħati għaj. Fadal issa nqas minn 15 ġurnata għall-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju. Is-sondaġġi pubbliċi li qegħdin isiru inkluż l-iktar reċenti l-bieraħ qegħdin jagħtu rebħiet komdi għall-Partit Laburista, però hemm skont dawn is-surveys jidher li hemm turnout li s'issa għadha pjuttost baxxa meta mqabbla ma' elezzjonijiet passati. Huwa fatt ukoll li hemm numru ta' partitarji Laburisti, hekk imsejħa il-core vote tal-Partit Laburista, illi s'isset jgħid li ma rridx joħroġ jivvota. Fadallek 15-il ġurnata. Tard wisq? L-għanet kull elezzjoni tibda xejn b'xejn u forsi qatt daqs darba dik mija verità. Na sondaġġ wieħed nemmen fih huwa dak ta' 8 ta' Ġunju. Però jekk se saqsi li dil-elezzjoni x'għażla tfisser għall poplu Malti, ngħid li hija prinċipalment għażla bejn żewġ kandidati li mhumiex fuq il-ballot sheet. L-għażla bejn Bernard Grek fuq naħa waħda u Robert Abela fuq naħa l-oħra. U ħanajt il-għala ngħid dan għaliex wara 8 ta' Ġunju dal-pajjiż bħal bqija tal-Ewropa għandna sfidi kbar qudiemna. U hemm mezz wieħed biss ta' kif dal-pajjiż jista' jeleb dak l-isfidi illi fil-kuntest ta' realtajiet ta' pajjiżna jafu jkunu itqal minn dak li huma ta' pajjiżi oħrajn. Billi jkollna mandat b'saħħtu. Billi jkollna mandat b'saħħtu illi l-istrateġija ta' oppożizzjoni illi tigverna lil dan il-pajjiż mill-oppożizzjoni li qed narawha minn issa ma nħalluhiex timmaterjalizza. Semmejt li sondaġġi inti. Kieku wieħed kellu jagħti każ dak is-sondaġġi, ibqa' ċart li l-Partit Nazzjonalista se jkanta rebħa. Mhux għax ikanta rebħa jinkwetani lili, jinkwetani għaliex l-azzjonijiet li semma f'dal aħħar xhur se jiġġieled bis-saħħa biex iwettaqhom. Nibda bil-qasam tal-enerġija. Jiġifieri b'mod tant voċiferu l-Partit Nazzjonalista qed jgħidilna aqtaw dak is-sussidji fuq id-dawl, fuq il-fuels, fuq l-iskema stabbilità. U ngħid jien jekk il-poplu ma jagħtanix mandat b'saħħtu, kemm se nkun b'saħħti meta mmur fil-Kunsill Ewropew fi Brussell, meta dak il-membri parlamentari Ewropej ikunu ġewwa l-Parlament Ewropew, kemm se jkollna s-saħħa ta' poplu warajna illi bija nkunu nistgħu ngħidu iva s-sussidji se jibqgħu. Se jkollna quddiem għażliet oħrajn f'Ottubru li ġej. Mhux jekk imma b'kemm se nerġgħu nżidu l-pensjonijiet se jkollok Partit Nazzjonalista illi kull darba lenna l-poplu għalilna qed tippruvaw tixtru l-vot tal-poplu. Kull darba aħna li ħriġna ċekkijiet biex insostnu lill-poplu kontra l-inflazzjoni, għalilna qed tippruvaw tixtru lill-poplu. Rajnija, sa ftit tal-ġimgħa ilu, lill-ġenituri li dil-ġimgħa l-ġimgħa l-għaddiet irċivew l-ewwel 500 euro minn sensiela ta' 3 tranches ta' 500 euro kull wieħed għall-istudenti li jkomplu jistudjaw għalilna x'du tinfluwenzaw il-vot tagħhom dawk huma l-għażliet li l-poplu għandu qudiemu. Aħna lajnuniet li l-poplu ntuwlu is-sena kollha irrispettivament minn elezzjoni jew le. Ara l-Partit Nazzjonalista ħaġa waħda kien jibgħat fid-djar, elezzjonijiet jew le konti jiddejjem ola. Mela dawk huma l-għażliet illi għandu qudiemu l-poplu. Issa jien nifhem. Nifhem illi għandek min qed jgħid isma' jien għandi ċertu sens ta' diżillużjoni bil-klassi politika. Jew għar minn hekk qed jgħidu hemm ċerta nies illi it-8 ta' Ġunju mhux se tibdel xejn għaliex kien hemm Gvern Laburista, se jibqa' Gvern Laburista u allura il-vot tiegħi fit-8 ta' Ġunju mhux se jibdel wisq minn dak kollu. Dik hija l-ar tip ta' deċiżjoni li wieħed se jista' jmur għaliha. L-ewwel nett għaliex l-elezzjoni se jsiru xorta fit-8 ta' Ġunju u fihom se jiġu deċiżi ħafna affarijiet. L-għażla vera u proprja tal-poplu hija jekk hux se jkun hemm ħadd ieħor illi se jiddeċiedi il-futur tiegħu u taw li jiedu għalih.
U jien bħala votant se nħalli l-futur ta' wliedi f'idej ħadd ieħor jew se nkun jien li mmur minn tal-ewwel illi niddeċiedi x'tip ta' futur irrid tal-pajjiżi. Dak huma l-għażliet li għandna qudiemna. Ta' jekk inkomplux ninvestu fis-soċjali, jekk inkomplux ninvestu fil-pensjonijiet, fit-tisħiħ tal-istipendji, fiktar investimenti infrastrutturali, fiktar investimenti fl-iskejjel tagħna, fit-titjib tal-kondizzjonijiet tax-xogħol, tat-tisħiħ tal-paga minima nazzjonali, dak huma t-tip ta' żliet illi għandna qudiemna. U lil dawk illi tkellmu miegħi f'dal aħħar jiem u li għadhom inċerti x'se jagħmlu għax għandhom weġgħat personali. L-għażla hija bej li ma tivvutax jew dik illi tersqu lejna u tresqu l-menti tagħkom ħalli nsolvuhom. U rejna, anke f'dal aħħar xhur, kemm konna lesti mmorru għand in-nies nisimgħu l-menti tagħhom u nofru s-soluzzjonijiet. U dak l-appell nerġa' ntennih illum, kull min għandu sfida, diffikultà li ma ġietx indirizzata sal-lum il-ġurnata, ersqu lejna ħalli nindirizzaw ir-realtajiet tagħkom. Lil dak iż-żgħażagħ li pretendew aħjar mill-klassi politika f'dawn l-aħħar snin, però lesti li jibdlu id-direzzjoni ta' dan il-pajjiż u jien lesti li nibdilha magħhom. U għalhekk qed nitlob il-fiduċja tagħhom għaliex fuq il-bidliet b'saħħithom li għamilna fil-bidliet fil-governanza, il-bidliet f'diversi oqsma anke ekonomiċi. Fadal ħafna fejn irridu nibqgħu naħdmu u jiena wkoll li għandi dan is-sens ta' ħidma, ta' aptit ta' aktar xogħol. Li rrid nara żgħażagħ ikunu fl-imkien miegħi biex dik il-bidla nixprunaw għal quddiem. Però mhux billi toqgħod id-dar, mhux billi tilmenta u ma tkunx parti mill-pjantazzjoni ta' dan il-pajjiż, u għalhekk l-importanza tal-vot ta' direzzjoni li rridu nagħtu lil min verament irid ikun katalista fil-bidliet illi jeħtieġ pajjiżna fil-qasam ambjentali, fil-qasam tax-xogħol, fl-ekonomija. Hemm tantu tant setturi fil-qasam tas-saħħa, il-viżjoni fil-qasam tas-saħħa li rridu nixprunaw il-qudiem u hemm li żgħażagħ tagħna jridhom ikunu katalisti magħna fit-teħid ta' dak id-deċiżjonijiet. U għalhekk l-importanza tal-vot ta' kull wieħed u waħda minna fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ukoll irridu naraw x'Ewropa rridu li tiġi ffurmata u x'Ewropa ta' paċi u x'Ewropa li tinvesti fl-armamenti l-istess fil-Kunsilli Lokali rridux pjan ta' implementazzjoni f'kull waħda mill-lokalitajiet jew pjan ta' Partit Nazzjonalista li huwa biss ta' 500 kelma f'composition jew essej li hija totalment out of point għax tħalli barra l-aktar setturi li huma importanti għal pajjiżna u għalhekk li nerġa' ndur fuq dan l-appell tal-importanza ta' mandat b'saħħtu. Sfidi b'saħħithom illi ġejjin qudiemna, sfidi kbar, grigalati kbar, però rejna illi għal kull grigalata li kellna qudiemna konna dak il-partit illi offrejna s-soluzzjonijiet u għalhekk illi nerġa' nersaq quddiem il-poplu nitlob it-tisħiħ u t-tiġdid ta' dan il-mandat ta' fiduċja ħalli nkomplu bl-implementazzjoni tal-1000 miżura l fil-manifest elettorali naqilbuhom fil-kisba għal pajjiżna u nagħmluhom 1000 kisba għal ġenerazzjoni żagħżugħa, għall-istudenti tagħna, għall-familji tagħna, għall-pensjonanti tagħna, għan-negozji tagħna, għal kull min huwa ta' rieda tajba f'dan il-pajjiż, is-saħħa lin-naxxarin, is-saħħa lill-Lawċin u s-saħħa lill-Maltin. Grazzi lilkom ilkoll. U b'dak l-intervent wasalna fit-tmiem ta' din l-attività politika. Grazzi u nħeġġiġkom biex tinaqdu magħna għal masreli ta' nhar il-ħadd ġewwa Żejtun. Il-lejla tajba.